Iċ-ċelebrazzjoni ta' doluri f'kuntest storiku, f'epoka li qatt qabel ma għexna bħala. B'Monsinjur Arċisqof Charles J. Scicluna iwassal messaġġ qawwi ta' kuraġġ f'dan iż-żmien diffiċli. Fl-omelija tiegħu fil-Knisja ta' Ġiesu, Monsinjur Scicluna qal li l-ħsibijiet tiegħu imorru speċjalment lejn l-anzjani u dawk kollha li qegħdin ġewwa, kif ukoll lejn l-istaff mediku kollu fl-isptarijiet tagħna. Ftakar ukoll fl-aktar minn 200 persuna li huma infettati bil-virus f'pajjiżna. Dawn il-200 persuna kważi li ormai intlaqtu minn dan il-virus tant kattiv, nawguralhom is-saħħa. Il-mulej iġibilna żewġ u din il-burraxka li ħakmet id-dinja u li ħakmet ukoll fostna, il-mulej jaddija minna bl-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija Dolorata u bil-qawwa ta' Ġesu Kurċifiss kemm jista' jkun malajr u b'mod tajjeb. Fit-tmiem l-omelija f'jum id-doluri l-Arċisqof ħabbar li l-ħsieb tal-Kurja u li jsir pellegrinaġġ nazzjonali bil-Kurċifiss Mirakolus ta' Ġiesu fl-14 ta' Settembru li ġej u esprima t-tama li sa dakinhar inkunu ħriġna minn din il-burraxka. Sa minn wara t-tieni gwerra dinjija, id-devoti nsara Maltin ta' kull sena f'dan il-jum joħorġu biħġarhom biex jimxu wara l-vara ta' Marija Dolorata, purċissjoni li tikkommemora id-dulur ta' Marija Ġesu. It-tradizzjoni tal-purċissjoni tad-duluri bdiet issir minn qabel it-tieni gwerra dinjija, iżda żdiedet sew fil-popolarità fit-tieni nofs tas-seklu ieħor. U skont dokumenti li jeżistu jidher li din hija l-ewwel darba li ġiet imħassra din il-kommemorazzjoni. Bil-purċissjonijiet kollha ma jsirux minħabba restrizzjonijiet marbuta mal-coronavirus. Kaġun tal-maltemp il-purċissjoni tal-belt ġieli ma saritx jew minflok ħarġet f'ħatt il-palm. Madankollu, apparti minħabba temp, id-duluri qatt ma tħassret b'mod uffiċjali kif ġara din is-sena. Il-purċissjonijiet tradizzjonali f'pajjiżna ta' kull sena jiġbdu lejhom fulol kbar ta' nies li jimxu bl-akbar qima u fil-ġabra tat-talba ta' Rużarju, buħud jimxu wara d-duluri anke ħafja biex iwettqu l-wedi tagħhom. Dawn il-purċissjonijiet isiru f'diversi bliet urħula madwar Malta u Għawdex, b'dik tal-Knisja ta' Ġiesu tkun fost l-aktar popolari. Fir-Rabat Għawdex, iż-żewġ parroċċi tradizzjonalment jingħaqdu wara l-istatwa li toħroġ mill-Knisja ta' San Ġagbu. Inċidentalment, iż-żmien ta' sfida li ninsabu fih bħalissa bħal donnu qaqqat aktar lil poplu biex jiċċelebra d-duluri fl-ispirtu minħabba li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Knisja tħassru wkoll u minflok il-qudisiet ixxandru fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni. L-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi il-ġimgħa filgħodu għaddes f'ta' Ġiesu flimkien ma' Patri Marċellino Mikallef fejn tkellem dwar Marija li kienet wieqfa taħt is-salib ma' ġenb bina Ġesu. U fakkar kif Marija ma tissemmix fil-momenti ta' trionf ta' Kristu, imma tissemma li kienet miegħu fil-passjoni u d-batija. Tolqotna din is-sentenza ta' San Ġwan li kienet wieqfa. Il-għaliex Marija jekk aħna ninnutaw ftit fl-Evanġelju naraw li wara it-twelid u t-tfulija ta' Ġesu, imbagħad ftit li xejn tissemma xi darba jew tnejn fl-Evanġelju tul il-Ministeru ta' Ġesu tul il-ħajja tiegħu. Intant fil-messaġġ li għamel l-Amministratur Apostoliku għal Għawdex Monsinjur Mario Grek għal jum id-duluri u appella għall-għajnuna tal-pubbliku biex jinxtara ventilator għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan bħala ġest ta' karità f'dan iż-żmien ta' COVID-19. Jidher li bħala parti minn din l-inizjattiva, is-saċerdoti Għawċin se jkunu qed joħorġu mal-100 euro kull wieħed.